L-Università ta' Malta toffri bosta korsijiet marbuta ma' aspetti differenti tal-sinna, fosthom id-diploma fil-letteratura Maltija. F'din ir-rokna, it-tim tagħna jitkixxef aktar dwar din l-inizjattiva u dwar l-angoli differenti tal-kitba kreattiva bil-Malti. L-iskop tad-diploma fil-letteratura Maltija huwa li nħarsu lejn il-letteratura tagħna mill-perspettiva tal-idejat li jeżistu llum fis-seklu 21 dwar x'inhi l-letteratura u x'inhi r-relazzjoni tagħna bħala qarrejja mal-letteratura li qed naqraw. Qabel konna naħsbu li l-letteratura hija xi ħaġa fissa li nkitbet mill-kittieba u qiegħda hemm u aħna kemm nidħlu f'dik id-dar magħluqa billi nbexqu twieqi jew billi nbexqu l-bieb u nidħlu u nibdew niskopru x'hemm ġewwa. Illum il-ġurnata nirrealizzaw illi it-test letterarju, l-ktieb, il-romanz, il-poeżija, n-novella, anki t-test drammatiku, t-test ta' drama teatrali, dak huwa xogħol illi jinbena fir-relazzjoni bejn il-qarrejja individwali, bl-istorja individwali tagħhom, bl-idejat individwali tagħhom, bil-lingwa li huma wirtu minn ħaddieħor u kontinwament jirtu mill-internet u mill-lingwaġġ tal-aħbarijiet u mill-lingwaġġ tal-letteratura li jaqraw u tal-istudji li jaqraw u tal-lingwa tat-triq, tal-mechanics u tat-tellara u tal-bdiewa u tan-nies komuni. Il-lingwi li jġibu magħhom, l-istorja personali tagħhom, il-qarrejja, dawn l-esperjenzi, dawn is-saffi fil-lingwa tagħhom jiltaqgħu mal-kliem li hemm fuq il-karta. U jiltaqgħu mal-kliem li hemm fuq il-karta għax jekk jien qed naqra l-kelma ma nafx aeroport u għandi relazzjoni ta' biża' pereżempju mal-ajruplani, nibża mill-ajruplani, il-kelma aeroport se tfisser xi ħaġa lija. Jekk għadu kemm seħħ inċident f'aeroport, dik ir-relazzjoni li se jkolli mal-kelma ħajja aeroport avolja qiegħda stampata fuq karta se tkun relazzjoni komplessa, se tkun relazzjoni dinamika. Aħna nidħlu fid-diploma tal-letteratura Maltija, nidħlu f'dawn il-kwistjonijiet, f'dawn il-kwistjonijiet kreattivi fl-aħħar mill-aħħar, għaliex f'daqqa waħda it-test ma jsirx xi ħaġa magħluqa li aħna rridu nippruvaw niftħu jew nisgassaw, imma il-test letterarju, il-poeżija, il-romanz, l-istorja li tnaqraw, issir xi ħaġa ħajja li tinbena bejni li qed naqra u il-kliem li għandi qudiemi biex ngħidu hekk. U allura fid-diploma nittrattaw ħafna aspetti. Inħarsu lejn l-istorja tal-letteratura tagħna, ma nħarsu lejha b'modi differenti billum. Il-letteratura tagħna kif irrakkuntat in-nazzjon, pereżempju. Il-letteratura tagħna kif titkellem dwar ir-realiżmu, il-perjodu tar-realiżmu, kif titkellem dwar il-kosmopolitiżmu li jeżisti fil-letteratura kontemporanja tagħna. Dawn il-kwistjonijiet, kif qed tinbidel il-lingwa letterarja tagħna u kif qed nibidlu aħna bħala qarrejja li aħna ħafna iżjed esposti, pereżempju għal-lingwa tal-internet. X'in ir-relazzjoni bejn letteratura miktuba, stampata fi ktieb u dak li qed jinkiteb fuq l-internet. Il-magni kemm jistgħu jiktbu letteratura, din hija tema ta' wieħed mill-korsijiet li nagħmlu fih dan id-diploma fil-letteratura Maltija. Dawn l-aspetti kollha li huma wkoll marbutin mal-komunità, kif tippreżenta il-letteratura fil-komunità, fuq it-televiżjoni, fuq ir-radju, fuq l-internet, kif il-kitba fuq l-internet tbiddel il-kitba stampata fil-kotba. Dawn u kwistjonijiet oħrajn bħat tabu, x'tista' tikteb, x'ma tistax tikteb, kif dak li tista' tikteb jinbidel matul iż-żmien,
kif l-idea tagħna dwar x'inhuma l-aqwa xogħlijiet letterarji, l-kwistjoni tal-kanonu letterarju, li huma l-xogħlijiet ewlenin tal-letteratura tagħna, kif tinbidel dik l-idea tagħna matul iż-żmien qabel konna ninjoraw il-Ġwan Mamo. Illum Ġwan Mamo huwa wieħed mill-testi ewlenin u li tinna venut fl-Amerika tal-letteratura tagħna. U allura hemm dal-proċess dinamiku li fih l-istudenti jieħdu sem sħiħ għax dak huwa l-ispirtu tal-letteratura illi aħna bħala qarrejja għandna sem ewlieni fil-qari u fl-interpretazzjoni tal-letteratura tagħna b'mod ġenerali. Letteratura li qed naqra li forsi nkitbet 150 sen ilu, forsi nkitbet is-sena li għaddiet, imma li qed tinqara illum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.